Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-qorti ordnat li jitneħew stqarrijiet tal-eks pulizija li qed jiġi mixli bl-istupru ta' kollega mara fl-Assa tal-Imsida fl-2018. Dan wara d-difiża ġibdet l-attenzjoni tal-qorti li meta ngħatat it-tieni stqarrija l-inferenza tneħħiet u għalhekk il-qorti għandha tisfilza din l-istqarrija. Dan ħareġ hekk kif il-ħamis filgħodu kompla l-ġuri tal-eks pulizija li huwa akkużat li stupra l-kollega tiegħu fl-Assa tal-Imsida. L-akkużat ġie mistoqsi jekk għamilx atti sesswali u jekk dawn kienux kontra l-volontà tal-allegata vittma. Huwa wieġeb li għamel atti sesswali iżda dawn ma kinux kontra l-volontà tagħha. Meta l-avukat staqsa l-allegat aggressur kif seħħew l-atti sesswali, huwa wieġeb kif ġiet l-allegata vittma u għamlitlu espressjoni u tagħtu x'jifhem li seta' jbusa fuq ix-xoffa u huwa għamel hekk. Qal li jkompli tbusu. Qal ukoll li daħlitu fil-kamra ta' surġenti fejn għamlu atti sesswali u ma qaltlu jieqaf fl-ebda ħin. Finalment żied jgħid li hija kkummentatlu fil-pożittiv. L-allegat aggressur sosta li meta tkellmu dwar l-atti sesswali iddeċidew li l-ħaġa tibqa' bejniethom, speċjalment minħabba missier it-tifel tal-allegata vittma u s-sieħba tal-akkużat. Meta ġie mistoqsi jekk kienx kellima ħażin jew eddida huwa wieġeb li le. Kompla jgħid li darba kellhom argument fuq xogħol. Quddiem il-qorti huwa talab skuża u saħaq li jekk hemm xi għajnuna li jista' joffri lest li jagħtiha u lest li jfittex l-għajnuna wkoll jekk ħoloq xi skumdità.